Ekku ta' dak li seħħ f'Ħalfar fil-lejl traġiku ta' April tal-2019 kien xufier tal-kumpanija E-Cabs li lemaħ katafru mal-ġemp ta' triq u kienu li ċempel id-Dipartiment tal-Emerġenza l-nħareġ mid-depożizzjoni li ta' Christopher Farrugia Potter li kien qiegħed jiexed fil-kumpilazzjoni tal-ex soldati Loren Xikluna u Francesco Fenek li huma akkużati bil-qtil tal-Asana Sise. Fil-qorti Farrugia Potter qal li waqt li kien għaddej miż-żona raw kol van pick-up jgħaddi qrib ħafna tal-persuna li kienet mal-art, iżda dan baqa' sejjer. Fil-fatt tant kien viċin li brejkja biex ma jolqotx il-persuna li kienet mixħuta mal-art, għalkemm huwa ma waqafx. Ir-raġel jiftakar li dakinhar kien saq minn fejn hemm il-Job Center lejn Birżebbuġa. Tenna li kien waħdu meta dawwar lemmaħ xi ħaġa mal-art li ħass li dak il-ħin setat kienet persuna. Tenna li hu baqa' fil-van għax beda jiddejjaq ħafna bis-sitwazzjoni. Qal li għadda 3 darbiet minn fejn kien hemm il-persuna mal-art u dawwar ukoll lejn iż-żewġ naħat ta' triq wara ċempel minn fuq il-mowbajl tiegħu in-numru tal-emerġenza 112. Xet ukoll tabib mill-emerġenza fl-isptar Mater Dei dwar il-vittma ieħor li kien qala wkoll tir li allegatament ġie sparat mill-akkużati. Il-tabib David Grima qal li l-pazjent tiegħu kien Mohammed Diallo li sofra minn diversi feriti u għamel xi ħin ukoll fil-periklu tal-mewt. Qal li huwa kien ħareġ ċertifikat mediku tiegħu fis-7 ta' April tal-2019 fis-satejn ta' filgħodu. Tenna li Diallo kellu ferita madwar 9 ċentimetru fuq in-naħa tal-lemin f'koxtu u li kienet ġejja minn tir sparat. Xiet ukoll l-espert imqabbad mill-qorti Martin Bajada li kellu l-inkariku jieħu filmati mis-CCTV fl-inħawi tad-delitt u d-dejta mill-mobiles tal-akkużati u tal-vittmi. Iż-żewġ ex-soldati qegħdin jiġu mixlija b'omiċidju li seħħ fuq bażi ta' mibeda razzjali. Is-soldati kienu nħelsu fuq Bleċ f'Diċembru li għadda. L-avukati Franco De Bono u Chris Buzietta qed jiddefendu lil Xikluna fil-waqt li l-avukati Joe Giglio, Gianella De Marco u Stephen Tonalowell qed jidhru għal Fenek. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qiegħed titmexxa mill-ispetturi Keith Arno u Trevor Micallef. Il-każ se jkompli fil-15 ta' Settembru li ġej.